Ir-rapport tal-Bank Ċentrali li kwotat l-Oppożizzjoni kien ippubblikat xahar u nofs ilu u kien ibbażat fuq statistika dwar il-prodott gross domestiku li kienet ippubblikata fit-8 ta' Ġunju li għadda. Dan ifisser li l-Partit Nazzjonalista kkummenta dwar tkabbir ekonomiku ta' pajjiżna kważi xahrejn tard. Fi stqarrija l-Partit Laburista jinnota l-iżbalji ekonomiċi li għamlet l-Oppożizzjoni. Fil-fatt, il-Partit Nazzjonalista qal li l-konsum tal-Gvern żdied bi 8.3% meta r-rapport tal-Bank Ċentrali jgħid li tkabbir fil-konsum tal-Gvern għall-ewwel kwart ta' din is-sena kien ta' 3.6%. Il-Partit Laburista qal li l-Partit Nazzjonalista prova jagħti l-impressjoni li tkabbir ekonomiku kien dovut għall konsum tal-Gvern. Iżda r-rapport tal-Bank Ċentrali jgħid li mill-4% ta' tkabbir ekonomiku 0.8% biss kien riżultat tal-konsum tal-Gvern. Il-Partit Laburista nnota wkoll li jekk telimina l-konsum tal-Gvern, it-tkabbir ekonomiku fl-ewwel kwart tal-2015 kien kważi d-doppju tar-rata osservata fl-aħħar kwart tal-amministrazzjoni preċedenti. Il-Partit Laburista fakkar li Gvern Nazzjonalista daħħal fis-settur pubbliku medja ta' 6 ħaddiema kuljum. Fl-aħħar 12 xahar iż-żieda fis-settur pubbliku kienet 6 darbiet inqas. Il-Partit Laburista saħaq li minflok jibqa' jippersisti bin-negattività ta' Simon Busuttil, il-Partit Nazzjonalista għandu jispjega għalfejn taħt it-tmexxija tiegħu kull jumejn kienet tiżdied persuna fuq ir-reġistru tax-xogħol. Dan fil-waqt li taħt il-Partit Laburista fil-Gvern kull jumejn 10 persuni ma baqgħux fuq ir-reġistru għax sabu xogħol. L-istqarrija temmet tgħid li sentejn wara li laħaq kap tal-Oppożizzjoni, l-unika ħaġa li Simon Busuttil wera lin-nies huwa kemm jaf ikun negattiv.